Il-ħamis filgħaxija beda kunsil Ewropew virtuali bejn il-mexxejja Ewropej u qed jittratta l-ġlida kontra l-pandemija tal-COVID-19. Fost oħrajn f'dan il-kunsil qed jiġu indirizzati l-isfidi li qed iġibu magħhom varjanti ġodda tal-COVID-19 u ż-żieda fir-rata ta' infezzjonijiet. Fl-invitt tiegħu għal dan il-kunsil virtuali Ewropew, il-President tal-Kunsil Charles Michel qal li jixtieq li tiskatta diskussjoni fuq l-aqwa prattiċi għal dawn l-isfidi għall-ġimgħat li ġejjin. Michel tenna wkoll bżonn li tiżdied ir-rata ta' tilqim tal-vaċċin fl-Ewropa u sostna li din hija priorità assoluta. Fil-fatt dwar dan il-President tal-Kunsill Ewropew qal li se jkun qed jitlob parir mill-Kummissjoni Ewropea dwar żieda fil-produzzjoni tal-vaċċin, it-qassim tiegħu u l-aċċess mill-istati membri għalih. Intant hekk fil-Prim Ministru Roberta Bela qed jieħu sehem f'dan il-Kunsill Ewropew Virtwali, aktar kmieni l-ħamis is-sit awtorevoli politiku irrapporta dwar ittra li bagħat il-Prim Ministru Roberta Bela lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen dwar il-passaport tal-vaċċin. F'din l-ittra, il-Prim Ministru Malti qal li wasal iż-żmien l-Unjoni Ewropea jkollha sistema kompjuterizzata bejn l-istati kollha li fija jkun magħruf min huma dawk iċ-ċittadini li tlaqmu kontra l-COVID-19. Li jkollok ċertifikat li ħadt il-vaċċin huwa importanti u għodda għas-saħħa pubblika ta' kull pajjiż, speċjalment fil-movement tan-nies bejn il-fruntieri tal-pajjiżi Ewropej, saħaq il-Prim Ministru Dr. Roberta Bela. L-ideja ta' ċertifikat li ħadt il-vaċċin qed tiġi diskussa fl-istess laqgħa virtwali tal-Kunsill Ewropew.